Kulħadd tittajjeb. Illum 23 ta' Jannar nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja ta' San Pawl tat-Tarġa fin-Naxxar hekk kif jumejn oħra niċċelebraw il-festa tal-konverżjoni tal-Apostlu missierna San Pawl. Imexxi l-quddiesa l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Jikkonċelebraw Don David Gauci l-Arċipriet tal-Parroċċa tan-Naxxar u r-rettur ta' din il-Knisja u Don Tony Aġus li jqaddes kuljum minn din il-Knisja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Insellmilkom mill-Kappella ta' San Pawl tat-Tarġa n-Naxxar u miegħi hawnhekk l-Arċipriet tan-Naxxar Fader David Gauci u Fader Tony Aġus li qaddes regolarment f'din il-kappella. Din hija kappella sabiħa ħafna, antika, aw barra għaw anki d-data 1696 u għaw barra u koll naħal oħra u statwa ta' San Pawl tfakkarna propju dini dedikata lil San Pawl li ftit ieħor niċċelebraw il-festa tal-konverżjoni tiegħu anki jekk din kappella dedikata għan-nawfraġġju ta' San Pawl. Nistidinkom flimkien biex aħna niċċelebraw illum din il-quddiesa u nagħtu importanza kbira lil kelma ta' Alla kif se nisimgħu il-Ġesu stess iħabbar fl-Evanġelju biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Int li kont mibgħut biex tfejjaq il-bnedmin ta' qalbhom niedma mulej ħniena. Int li ġejt biex issejjaħ lill-midinbin Kristu ħniena. Int li qed fil-lemin tal-Missier biex tidħol għalina mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għola ta' smawiet u paċi flat lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa tal-tana. Int li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rida tiegħek biex f'isem ibnek il-Għażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb ta' Nehemija. F'dak iż-żmien, Eżdra, il-qassis, ġib il-ktieb tal-liġi quddiem il-ġemgħa li kienet magħmula minn irġiel, nisa u oħrajn li kienu jifhmu dak li jisimgħu. U mis-sebb sa nofsinhar ara minnu quddiem l-irġiel, in-nisa u dawk li kienu kapaċi jifhmu. Iħares lejn il-misraħ li hemm quddiem bib l-ilma. U l-poplu kollu kien attent jisma' l-qari tal-ktieb tal-liġi. Eżdra, l-iskriba, kien wieqaf fuq palt tal-injam li kienu waqfu għall-okkażjoni. Eżdra fetaħ il-ktieb u raħ kulħadd jagħmel dan billi kien fil-għoli il-fuq mill-poplu kollu. U meta fetaħ il-ktieb, kulħadd qam bil-wieqfa. U Eżdra birak il-mulej, Alla l-kbir, u l-poplu kollu biteħ merfuqajn, il-fuq wieġeb. Ammen, ammen. U xteħtu warku btejjom, biċċhom mal-art, jagħtu qima lill-mulej. Dawn qraw mill-ktieb tal-liġi mod li jiftihem, fissruh u spjegaw il-qari. Nehemija li kien il-gvernatur, Eżdra, il-qassis u skriba, u l-Leviti li kienu qegħdin jgħallmu lill-poplu. Qalu lin-nies kollha, dan hu jum qaddis, ikkonsagrat lill-mulej Alla tagħkom, titniktux u tikpux. Għax il-poplu kollu kien ifexx jikbi meta sama kliem il-liġi. U żidu jgħidulhom, morru u kulu laħam imsemmen u jxorbu nbit ħelu. U lil dak li mħallewlu xejn ibawdulu sem minn dak li għandkom. Dan hu jum qaddis għall-mulej, la ssewdux qalbkom, għax il-ferħ tal-mulej il-qawwa tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajli l-Alla. Sarm responsorjali, il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja flimkien. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xita tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx flimkien. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwal il-għajnejn flimkien. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-bisa tal-mulej sinċir u jibqa' dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox flimkien. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Ħajkunu mill-qwa quddiemek kliem fommi u ħsieb qalbi. Mulej blata tiegħi u fettej tiegħi flimkien. Kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Qari mill-ktieb mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti bħalma l-ġisem u wieħed u fih ħafna membri, u l-membri kollha tal-ġisem qatt li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed. Hekk ukoll Kristu. Għax aħna wkoll il-koll tambitna fi spirtu wieħed. Biex nagħmlu ġisem wieħed, sew Lut, sew Griegi, sew il-sira, sew ħielsa, u l-koll xrobna minn spirtu wieħed. Issa l-ġisem mhuwiex membru wieħed, imma magħmul minn ħafna membri. Kieku s-siq kellha tgħid la darba minix lit, jien minix biċċa mill-ġisem, b'daqshekk mhijiex parti mill-ġisem. U kieku l-widna kellha tgħid la darba minix lajn, jien minix biċċa mill-ġisem, ma jkunx ifisser b'daqshekk li hi mhijiex biċċa mill-ġisem. Kieku l-ġisem kollu kien għajn, fejn kienu kun ismieħ? U kieku kien kollu smieħ, fejn kienu kun ix-xam? Iżda Alla qiegħed il-membri fil-ġisem, kull wieħed f'postu. Kif oġbu? Kieku kollha kellhom ikunu membru wieħed, fejn hu l-ġisem? Imma ħafna, iva, huma l-membri, iżda wieħed hu l-ġisem. L-għajn ma tistax tgħid lil-lit, jiena m'għandix bżonnok. Anqas ir-ras ma tgħid lis-saqajn, m'għandix bżonnkom. Mhux hekk biss. Imma l-membri tal-ġisem li jidhru l-aktar tajfa huma l-aktar meħtieġa. U dawk li nqisu b'inqas ġieħ fil-ġisem
u lil dawn l-aktar nieħdu ħsiebhom. U l-dawk li m'għandhomx ġmiel illibsuhom bl-aktar ġmiel. Għax il-membri sbieħ m'għandhom bżonn xejn. Alla imma bena il-ġisem b'mod li żejjen bl-aktar ġieħ lil dawk li jeħtieġuh l-aktar. B'hekk ma jkunx hemm firta fil-ġisem, imma l-membri kollha jaħsbu f'xulxin. Jekk membru jibati, ibatu l-koll miegħu. Jekk membru jingħata l-ġieħ, jifirħu l-koll miegħu. Intom il-ġisem ta' Kristu u kull wieħed minnkom membru tiegħu. Lil xi wħud Alla qegħdhom fil-Knisja fl-ewwel post bħala apostli, it-tieni bħala profeti, it-tielet bħala għalliema. Imbagħad id-don tal-mirakli, imbagħad id-don tal-fejqan, l-għajnuna, it-treġija u d-don ta' ilsna diversi. Jaqgħu il-koll apostli, il-koll profeti, il-koll għalliema, il-koll bid-don tal-mirakli, il-koll għandhom id-don tal-fejqan, il-koll jitkellmu bil-sna, il-koll ifissru, il-kelma tal-mulej. Il-mulej batni wassal il-bxara tajba li f'qajrin u r-rott il-ħelsin lil maħqurin. Il-mulej ma'kom Miegħek ukoll. bidu tal-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Bosta kienu dawk li ħadu f'idejhom ix-xogħol li jiġbru bl-ordni f'rakkont wieħed il-ġraji li seħħew fostna kif għaddewhom lilna dawk li sa mill-bidu rawhom b'għajnejhom stess u saru ministri tal-kelma. Hekk ukoll jien, Għażiż Teofilu. Wara li bir-reqqa kollha qatt tinfittex it-tarif dwar kull ma ġara sa mill-bidu nett, delli li għandi niktiblek kollox ħaġa b'ħaġa biex taraf sewwa l-verità sħiħa dwar kull ma tallimt. Jum wieħed, Ġesu, bil-qawwa tal-Ispiritu, reġa' mar il-Galilija u l-fama tiegħu xerdet ma' dawk l-inħawi kollha, għax hu kien jgħallem fis-sinagogi tagħhom fost it-tifħir ta' kulħadd. U ġie Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Tawh f'idejh l-ktieb ta' Iżejja l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi, għax hu ikkonsagrani. Bagħatni nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u dawn mill-ġdid lill-omja. Inrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Imbagħad reġa' qala il-ktieb, taħ lura lil qaddej u qgħad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu imsamra fuqu u beda jgħidilhom din il-kidba seħħet illum. Intom u tisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Ilja Kristu. Bir-raqqa kollha fittix tit-tarif. Hekk jikteb San Luqa fil-bidu tal-Evanġelju tiegħu meta beda biex jgħid propju il-ġrajja ta' Ġesu. Waħda mill-affarijiet sbieħ fil-ħajja hija li tkompli titgħallem, li tkompli tirsisti biex tkun taf, biex ikollok it-tarif. Nafu li jekk ma tagħmilx hekk tistaġna.
U din tott ukoll fil-ħajja tal-fidi tagħna. Jekk aħna ngħidu f'mument minnhom li tallimna biżżejjed li nafu kollox, inkunu żbaljati. Illa li hemm bżonn li nkomplu nikbru fit-tagħlim u dana f'ħajjitna tul ħajjitna kollha. U San Luqa hawnhekk jurina eżempju sabiħ ta' dan. San Luqa ma kienx wieħed minn dawk li kienu qrib Ġesu appostli tiegħu jiġru miegħu. Imma meta sema bih flok sempliċement għad fuq l-impressjonijiet, fittex, staqsa, ra il-min kien jafu sew il-Ġesu u bis-saħħatek sar jaf ħafna aktar it-tagħlim tiegħu u seta' jwassal l-Evanġelju tiegħu. U eżempju sabiħ ħafna ta' kif mhux sempliċement sema xi ħaġa imma daħal fil-fond u wassal mbagħad din l-aħbar it-tajba. U għalhekk hawnhekk għandna l-ewwel messaġġ importanti fl-Evanġelju llum għalina għall-ħajja tagħna li huwa importanti illi aħna nkomplu dejjem nitgħallmu, inkluż fil-fidi tagħna, ninżlu fil-fond fil-fidi tagħna. U għabek li l-fidi tagħna tkun ħajja, iktar ma nixorbu tassew it-tagħlim li jista' jiswilna taġġid tal-ħajja. U nafu kemm dan huwa importanti, kien importanti f'kull żmien u importanti ħafna wkoll fi żmienna. Illa għaliex tisma' ħafna kultant anke fejn jidħol affarijiet li jitlu f'fidi tagħna li għandhom x'jaqsmu mal-fidi tagħna, tisma' ħafna affarijiet li huma ħżiena mhux korretti, li huma frott tal-injoranza. Diversi affarijiet li nisimgħu aħna fuq il-fidi, fuq il-Knisja, l-eruq tagħhom hija fl-injoranza. Jiġifieri f'min ma jafx u iktar ma jafx, iktar jitkellem, iktar jgħid kultant mod solenni. U għalhekk huwa importanti ħafna li aħna ninżlu fil-fond tat-tagħlim tagħna u nfittxu dak li jista' jgħinna nikbru fil-fidi tagħna. Fuq l-eżempju li għatina San Luqa llum fl-Evanġelju tiegħu. Imbagħad hemm silt oħra, dawn huma żewġ siltiet li smajna fl-Evanġelju qegħdin flimkien. Waħda hija l-bidunet tal-Evanġelju, introduzzjoni għall-Evanġelju kollu. Imbagħad is-silta l-oħra meħuda mill-kapitlu 4 hija l-bidu tal-ministeru tiegħu. Meta Ġesu propju wara l-esperjenza tiegħu fid-deżert, it-tentazzjonijiet fid-deżert, imur mbagħad fis-sinagoga, jidħol hemmhekk u jieħu l-ktieb tal-profeta, isib il-ktieb tal-profeta Eżajija u minnu jaqra dik is-silta. L-Ispiritu tal-Mulej fuqi għax hu konsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. U jgħid xi tfisser twassal il-bxara tajba, il-ħelsien lill-imjasrin, id-dawl mill-ġdid il-lomja, il-ħelsien lill-maħqurin. Fil-fatt, jekk tara s-silta ta' Eżajija fiha ħafna aktar minn hekk. Imma hawn li jġiblek fl-Evanġelju huwa l-essenzjal ta' dak li rid iwassal Ġesu. Jiġifieri li l-aħbar it-tajba hija aħbar li tagħmlilna l-ġid u li tgħinna biex inkunu tassew ħilsa. Dan hu il-messaġġ importanti li qed iwassal Ġesu hawnhekk. U jfisser illi aħna kull darba li nisimgħu l-kelma ta' Alla u nħalluha tinżel f'qalbna dik tagħmlilna l-ġid. U tgħinna biex ngħixu ħafna aktar ħilsa. Fil-fatt, din narawha mill-esperjenza tagħna. Hu pereżempju
il-kmandamenti talla li tallimnihom meta konna żgħar ħafna drabi, toqgħod taħseb ftit fuqhom, huma jgħinuna biex ngħixu ħajja tajba aħna u nħallu l-ħaddieħor jgħix ħajja tajba. Ngħixu ħilsa aħna u nħallu lil ħaddieħor jgħix ħajja ħilsa. U għalhekk din hija importanti wkoll għax kultant tingħata l-impressjoni li l-kelma talla hija xkiel f'ħajjitna. Isa hija l-kelma li ma tħallinix nieħdu pjaċir, li b'xi mod jew ieħor ittellifna flok tgħinna, piż żejjed fil-ħajja tagħna flok għajnuna. Ma aħna nafu li meta ngħixuha tassew, meta nilqgħu għall-kelma talla u ngħixuha, tagħmel differenza kbira f'ħajjitna. Iġġib ħafna ġid f'ħajjitna u tgħinna biex ngħixu ħilsa. Ħansemmi eżempju kif tgħinna biex ngħixu ħilsa. Ġesu għalilna pereżempju biex naħfru il-min jagħmlilna l-ħsara. U nafu li din mhix faċli, imma l-maħfra hija għajnuna kbira biex ngħixu ħilsa. Il-maħfra ma tfissirx li inti ma tħoss, li inti ma jiddispeċikx, li ma tibqax tiftakar. Il-maħfra hija għażla li tagħżel li ma tpattix deni b'deni u li titlob anzi għal min għamillek ħsara. U din tgħinna biex ngħixu ħilsa. Għaliex? Għax ma tħallikx taħt id-dwiefer ta' ħaddieħor, kundizzjonata ħajtek minn ħaddieħor. Imma tgħinek biex tkun ħafna aktar ħieles. Di l-kelma ta' Alla, qed ngħid eżempju wieħed jien fost ħafna nistgħu nsemmu, li tgħinna biex ngħixu ħilsa. U allura jekk kelma tagħmlilna ħafna ġid u iktar ma aħna nilqawha f'ħajjitna, ħajjitna tkun aħjar. Ejju nitolbu din il-grazzja llum il-mulej ispirati mill-kelma tiegħu, illi l-kelma tiegħu dejjem aħna nilqawha biex tagħmlilna l-ġid f'ħajjitna. U hekk San-Luqa jindirizza fil-bidu l-Evanġelju tiegħu il-Teofilu u l-istess jagħmel fl-Atti tal-Apostli ukoll isemmi lil Teofilu fil-bidu. Teofilu kien bniedem jgħix dak iż-żmien. Imma xi tfisser il-kelma Teofilu? Tfisser ħabib ta' Alla, il-maħbub ta' Alla. U għalhekk qed jindirizza lilna l-koll fil-fatt għax aħna l-koll maħbubin minn Alla. Ejjew għalhekk nilqgħu din il-kelma tiegħu, nitolbuh li aħna dejjem inkomplu nikbru fit-tagħlim, infittxu it-tagħlim li waslilna Ġesu u li jagħtina l-ħajja. U li nilqgħu dil-kelma tiegħu f'ħajjitna, il-kelma li hija kif għedna fis-Salm spiritu ħajja biex ħajjitna tkun tassew ħilsa. Sa flimkien namlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu
minn Marja Virġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn il-wiet skont il-kodba mqazza u tella s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu ġejġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mlejli għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u weġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqar mawmudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma min-nwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Tolbu għall-komunitajiet insara biex jaqraw bl-imħabba l-kelma tiegħek u jħossuha preżenti fl-istorja nitolbu. Tolbu għal kull min ixandar il-kelma biex iwassal mhux il-ħsieb tiegħu imma l-kelma ħajja ta' Ġesu Kristu nitolbu. Tolbu għal dawk li huma mjassrin biex jilqgħu il-kelma ta' Kristu li tagħtihom il-ħelsien veru nitolbu. Tolbu wkoll għalina l-insara kollha qegħdin fil-ġimgħa ta' talba l-għaqda bejn l-insara biex inkunu l-koll maqudin ħaġa waħda naħdmu tassew dan l-ispirtu nitolbu. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm dawk li qegħdin Malta kif ukoll dawk għall-kura barra minn Malta. Nixtieq anke nitlob mod speċjali għal persuna li qiegħda fl-ITU u li teħtieġ it-talb tagħna b'mod speċjali nitolbu. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment anke f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. U li Alla tagħna il-talb li qed nagħmulek illum u għinna biex nagħtu attenzjoni speċjali għall-kelma tiegħek u nħalluha tniżżel l-eruq tagħha fl-istorja tal-ħajja tagħna bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob il-Alla il-missier li jista' kollox. Ilqa' bis-slim u lejl offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejda tqaddis u s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nisu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Inti ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet
Sawart il-bidem skont ix-xbija tiegħek u għedtu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla għeda fl-emej il-kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Alla tal-eżerċiti, smawt l-art mija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tasma' Birek il-ġej fissem il-mulej. Osanna fl-oli tasmawiti. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk għatilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Ommalna Marija, ma' San Giusepp, ma' San Pawl, bil-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsa ta' kuljum matina llum. Affrinna d-dobietna, palma naħfru minnu ħati għalina, għaddaħannix fit-tiġrib, isseħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Tija slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin.
ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Ma jistaqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla li tista' kollox qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Itlob issa l-barka ta' Alla fuq dawk kollha li jiġu jiċċelebraw hawnhekk f'din il-kappella l-Ewkaristija, fuq il-parroċċa tan-Naxxar u fuqkom ilkoll li qegħdin issegwu din il-qudiesa kemm Malta kif ukoll barra minn Malta, tolbu l-Mulej biex bil-barka tiegħu jagħtina dejjem l-għajnuna u l-grazzja ħalli nilqgħu f'qalbna il-kelma tiegħu
bħalma allimna San Pawl li nċelebraw hawnhekk fil-kappella u ngħixuha f'ħajjitna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-qudiesa mill-Knisja ta' San Pawl tat-Tarġa fin-Naxxar. Tradizzjoni antika tajt li l-Knisja tinsab fil-post fejn San Pawl ippriedka u nstema minn Għawdex. Din il-Knisja li minna llum wassalnikom iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija tlestiet fl-1699. Qabel intemmu xandira tal-lum infakkarkom li l-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u biex min jista' jieħu l-vaċċin u l-booster u dan b'responsabbiltà lejh u lejn l-oħrajn. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.